B'investiment aktar minn 1 miljun euro, il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana nedid żewġ skemmi tajnuna finanzjarja l-ħaddiema u pazjenti Għawdexin. Daw l-għajnuniet ferm importanti jagħmlu parti mill-miżuri ambizzjużi għal-Għawdex li tħabbru fil-budget għal din is-sena. Bdejna l-implementazzjoni tal-miżuri tal-budget li rigwardjaw l-istudenti, il-ħaddiema u il-pazjenti Għawdexin li kollhom jivvjaġġaw l-Malta minħabba il-bżonnijiet tagħhom. L-ewwel skema ser tkun miftuħa l-ħaddiema Għawdexin li jaħdmu mal-Gvern u ta' kuljum jivvjaġġaw bejn iż-żewġ gżejjer. Bżieda fis-sussidju dawn se jingħataw 650 euro fis-sena fajnuna li tkopri l-mezzi ta' trasport kollu. L-għalliema u l-LSI se jingħataw 525 fis-sena minħabba l-btajjel tas-sajf. Il-pagamenti se jingħataw kull 6 xhur. Din l-iskema tlaqet tajjeb mill-Assoċjazzjoni tal-Ħaddiema Għawdexin li jaħdmu Malta, bir-rappreżentant tagħha Manuel Xwiereb saħaq dwar l-importanza ta' din l-iskema. Dan is-sussidju ser jitafi minn dan l-ispejjeż u ser jgħinna ħafna li jiena l-Ħaddiema Għawdexin. Il-Ministru Caruana qalet li għall-ewwel darba l-Ħaddiema Għawdexin li jaħdmu mal-privat f'Malta ser jingħataw sussidju ta' 300 euro fis-sena. Dr. Caruana ħabret ukoll skema li ser tgħin lill-pazjenti Għawdexin li telgħu Malta l-kura kontra l-kanċer fost oħrajn. L-għajnuna finanzjarja mhux biss ser tingħata lill-pazjenti iżda wkoll lil dawk li jakkumpanjawhom. Barra li tingħata rivużjoni tal-biljetti tal-vapur, ser tingħata wkoll għajnuna addizzjonali biex ittaffi mill-pis ta' meta l-pazjenti u l-adulti li jkunu magħhom ikollhom ifittxu akkomodazzjoni f'Malta x'l-intervent ikun kmieni fil-għodu. Il-Ministru qalet li dan ser ineħħi pis kbir minn fuq dar dawn il-pazjenti. Għajnuniet finanzjarji fil-każijiet rispettivi biex inkunu nistgħu intaffu l-pis u nkunu kol nistaw nejnu għam fil-bżonnijiet diversi illi koll. L-applikazzjoni tal-dawn l-iskemi jistgħu jitniżlu minn fuq is-sit tal-Ministeru għal-Għawdex jew permezz tal-mobile app MyGoZo. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.